Bonġur, jiena Gabby Gatt, u għedha għaw biex nagħti ftit informazzjoni kif rana neħdu ħsieb ħadna u l-ħadd tal-atleti tagħna tal-Special Olympics biex inkunu ċerti li huma jkunu komdi u kemm jista' jkun nipprevenu ma jkollhomx tħassir. Importanti ħafna f'dawn l-atleti li nipprevenu li ma nħalluhomx li jkollhom sinhom jitħassru għax jista' jkun ikunu miġuwajn u ma nkunux nafu. Atleta li mġuħ mhux ħajati dik il-performance kif nixtiequ, allura importanti li nkunu qasad tagħhom nieħdu ħsiebhom. L-informazzjoni li tnagħti llum huwa kif naħslu snienna, kif nistgħu ngħinuhom biex naraw li qed jagħmlu kollox kif suppost. Basikament toothbrush żgħira biex ikunu jistgħu jilaħħu fuq wara. U toothpaste ftit kemm jista' jkun, that's a pea size. M'hemmx għal fejn imlowha toothbrush, għax jekk ikollhom ħafna toothpaste fuq il-toothbrush imbagħad dik tagħmel ħafna rawa jibdew jridu jilħalħu u jibqgħu qabel. So ftit toothpaste u xotta ixxarbu wiex għall-istess raġuni għax jekk ikun imxarba jekk ikun imxarrab it-toothpaste jagħmel ħafna rawa. Mela, meta naħslu snienna nagħmlu pereżempju l-ewwel t'isfel u mbagħad ta' fuq, mhux flimkien ukoll f'żgħar, tridu nisseparawhom. Issa meta nagħmlu t'isfel, il-brush trid torok l-ewwel il-ħanek u mbagħad tis-sinna. U jew id-darsa il-ħanek, tont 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 u s-sinna, il-ħanek u s-sinna. Min-naħa ta' barra, min-naħa ta' ġewwa, nagħmlu l-istess. U dejjem norku l-ħanek ukoll, importanti li l-ħanek norku ukoll. Naraw ħafna nies u ħafna atleti li jkollhom il-ħanek infjammat u dak ħażin ukoll. Allura il-ħanek u s-sinna u mbagħad norku lura l quddiem fuq il-wiċċ ta' s-sinna fejn niksmu. Okay? Jistriħu xi ftit u mbagħad nagħmlu ta' fuq. Mela ħanek, s-sinna, fit-tont u norku. U jekk naraw li ħireġ fid-dem, mill-ħanek kompli jorok. Meta naraw li ħireġ id-dem, dak sinjal li dak il-ħanek infjammat. Allura dak sinjal li hemmhekk iridu norku iktar. Għax li jiġru ħafna drabi n-nies jaraw id-dem u jieqfu għax jibżgħu. L-oppost, meta tara d-dem iktar trid torok hemmhekk. Mela minn barra u mbagħad l-istess jien qed naġġel hawnhekk. Suppost intumu xi 2 minutes, okej? Okay? Naslu snienna bil toothbrush imdawra hekk nagħmlu ta' quddiem minn wara hekk. Okej, mbagħad dawra imdawruha u ninżlu u quddiem u lura on the biting surface. U mbagħad meta nlestu mhux tlaħlaħ bl-ilma, le kemm tobżo u tobżo u jsek tneħi li t-toothpaste li għandek ġuħarqek. U toothpaste li jibqa' hemm li jibda fil-ħar inħallu hemm għax it-toothpaste fih il-fluoride u fluoride li jibqa' hemm jibqa' jissaħħaħ is-sinna. U l-fluoride importanti biex is-sinna tkun iktar resistenti kontra tħassir. Allura importanti li t-toothpaste inixtru jkun fih il-fluoride. Ħafna toothpaste li m'għandhomx fluoride imma dawk mhux rikkomendati. Recommendations huma toothpaste bil-fluoride. Issa barra minn hekk, barra l-ħassin, irridu nqogħdu attenti l-atleti tagħna x'qed jieklu u x'qed jixorbu. Dak li nagħtu parili jixorbu li jżed huwa l-ilma, ilma plain ilma, ġifieri mhux ilma ta' toma, ilma bla toma u jekk ħajxorbu l-ħalib, ħalib abjad, mhux ħalib bil-flavor ukoll. Importanti mbagħad fuq xiex inaqru. L-isjet li importanti li xie naqru bejn ikla oħra, mhux tant xie klu imma li jiġri bejnet ikla oħra. Aħna nafsu fuq il-frott, jew xie tsunnarija, xie tadama, faritek biex inaqru, jew ġobbon, jew yogurt li huma bojot, plain, jew nuts, karawet, li kun. Noqogħdu attenti ma ntuhomx ħafna affarijiet bħal gallettini, sponges, cupcakes, affarijiet li jiġu ġo pakkett, sotu affarijiet li jiġu ġo pakkett mimlijin bit-sokkor, dak iridu nevitawhom kemm jista' jkun. Il-kura tal-ħalq li nżommu l-ħalq nadif huwa importanti minħabba snin u l-ħalq, imma importanti għal ġisem kollu sieħ ukoll. Ġifieri mhux qed dan l-informazzjoni, recommendations mhux importanti biss għall-ħalq. Imma ġisem sħiħ.
U koll importanti għax ħafna mill-atleti kollhom xi medical condition u koll. Importanti li il-ħar ikun għadit minħabba kondizjoni medika tagħhom ukoll għax jaf li xi infjammazzjoni, xi infection ġol ħar minħabba snin tista' taffettwa saħħithom in ġenerali u l-kontroll ta' situazzjoni medika tagħhom. Allura importanti li nieħdu sib ma nieħdu sib ġisimna kollha, nieħdu sib il-ħar ukoll. Thank you.